Deputat nazzjonalista qiegħed jiddefendi wieħed miż-żewġ akkużati mixlija bil-qtil ta' immigrant f'Ħalfar. Il-Partit Nazzjonalista huwa konxju li dan id-deputat nazzjonalista qiegħed jiddefendi wieħed miż-żewġ soldati li l-ħadd li għadda tresqu l-qorti mixlija bil-qtil ta' immigrant u bl-attentat ta' qtil ta' żewġ immigranti oħra. Konxju mill-fatt li d-deputat nazzjonalista qed jiddefendi lil wieħed mill-akkużati, il-kandidat nazzjonalista Djone Borg qalilna li dan mhux importanti, wara li l-Partit Nazzjonalista ma waqafx jippolitiċizza dan il-każ sfortunat. Tista' tgħidli min kien l-avukat li akkumpanja wieħed mill-akkużati l-qorti? Mhux importanti. Apparti dan id-deputat nazzjonalista l-Viċi Sindku Nazzjonalista ta' Taslima Chris Bużjetta iddefenda wkoll lil dan l-istess akkużat u dera leħ fil-qorti. Wara attakki fuq il-korp tal-Pulizija, il-Partit Nazzjonalista issa ħareġ jattakka l-istituzzjoni tal-Armata. Djone Borg qal li m'għandux fiduċja fit-tmexxija tal-Armata. Istituzzjoni mmexxija mill-Kap Kmandant Jeffrey Kurmi u d-Deputat Kmandant Mark Mallija b'esperjenza twila f'diversi taqsimiet fil-militar. Tmexxija tal-Armata għandkom fiduċja? U għażit jgħid li l-Armata kienet iġġib riżultat biss taħt Gvern Nazzjonalista. Għaliex taħt Gvern Nazzjonalista, il-Forzi Armati kienu Forzi Armati serji li kienu issalvaw in-nies, li kienu joħorġu hemm barra bid-diffikultajiet kollha u kienu ġibu riżultati. Minkejja l-attakk tal-Partit Nazzjonalista skont tħarriġ tal-Eurobarometer, 77% tal-Maltin qalu li għandhom fiduċja fl-Armata.